66% tal-Maltin jemmnu li l-fatt li pajjiżna għamel surplus se jsarraf f'ħajja ħjar għalihom. Fil-istess waqt 14.5% biss ma jaqblux u 14.2% qalu li ma jafux. Dan jirriżulta minn stħarriġ maħdum għall-Gazzetta l-Orizzont. L-Orizzont stħarġet dwar kif il-Maltin ħassewhom bir-riżultat tas-surplus fid-dawl li dan inkiseb għall-ewwel darba wara 35 sena. L-istess tħarriġ maħduma l-Orizzont staqsa wkoll jekk in-nies taħsibx li l-pajjiż mara l-aħjar f'dawn l-4 snin. 58% jemmnu li dan huwa minnu, 21.8% ma jaqblux u 20.2% jaħsbu li baqgħu kif kienu. Fl-istess survey 59.3% qalu li r-roħs fil-kontijiet ta' dawl l-ilma għamillhom differenza f'ħajjithom. 49% qalu li għandhom iktar flus fil-but. U 40% sostnew li meta mqabbel ma' 4 snin ilu qed joħorġu iktar jieklu barra. Dan fil-waqt li 32.9% qalu li qed isifru iżjed. L-istħarriġ jinnota wkoll id-distak fil-fiduċja bejn Joseph Muscat u Simon Busuttil. Mistoqsija li huwa l-mexxej ta' partit li l-iktar jista' jsolvi l-problemi relatati mal-għolli tal-ħajja, 45.3% wieġbu Joseph Muscat u 24.4% biss wieġbu Simon Busuttil. B'oħrajn bla tweġiba, indeċiżi ma jafdaw lil ħadd jew wieġbu oħrajn. Fil-fatt 53.3% qalu li l-gvern preżenti għenhom biex tonqos il-problema tal-għolli tal-ħajja.